Wara investigazzjoni li saret flimkien mal-OCCRP, is-sit The Shift News u l-Journal Times of Malta svelaw kif għaddew il-flus illi marru minant il-kumpanija Equator għal-but tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat. Bil-fatt il-ġodda juru li Equator kienet fil-fatt VGH Europe. B'kollox f'sena Muscat daħħal fil-but ma' €500,000 f'konsulenzi għalkemm kmieni filgħodu mal-Malta Today huwa ċaħat li kien hemm xi korruzzjoni. Mhux konverrazzjoni allura li inti tagħti s-servizzi tiegħek lil daw il-ditta ta' konsulenti li jirċievu flus minn konċessjonarju ta' kontratt enormi tal-gvern. Jien tajt prova tax-xogħol kollu li għamilt li m'għandux x'jaqsam xejn ma' dawk il-kontratti. Pulizija kellmuk riċentament dwar l-investigazzjoni tagħhom? Jew maġistrat? Ħadd ma kellimni. L-istorja li Muscat kellu jdaħħal eluf minn Equator bħala konsulenza ħarġet is-sena li għaddiet. U dakinhar Muscat kien ikkonferma li tħallas għal konsulenzi li ta' lill-Equator. Jien iva, anke bil-mano lunga tal-istituzzjonijiet u ta' ċerti mażuneriji illi jeżistu, jien mhux ħanku qed inċedi anzi ħanku qed inkompli naħdem sabiex nesponi dan il-qerq. Il-vien qed tiċħad li ħadd flus korruzzjoni. Totalment niċħad. L-istess investigazzjoni żvelat illi flaqa li saret xarejn wara l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, Keith Schembri kien għeddet lid-direttur tal-Vitals Ram Tumuluri illi hu se jispiċċa bħala jekk ma jikkoperax mal-gvern. Skont it-Times u The Shift News, Keith Schembri kien ċar ħafna fi kliemu. Taf xi ġrala Daphne, żgur illi ma tridx tispiċċa f'dik il-pożizzjoni, int tridna bħala ħbib tiegħek mhux edewwa. Dan il-kliem ta' Schembri kien intqal mill-ex Chief of Staff ta' Muscat f'laqgħa li kellu ma' Ram Tumuluri f'Diċembru tal-2017. Dan it-teddid fuq Tumuluri jissemma wkoll għalkemm mhux fid-dettall anke fl-aħħar rapporti li ġie ppubblikat mill-NAO biex Schembri qed jiġħad dawn l-allegazzjonijiet. Jidher li dan it-teddid beda malli l-iskandlu tal-isptarijiet tant eskala illi l-personaġġi kollha involuti bdew iduru għal xulxin. It-Times qed tirrapporta kif il-Kummissarju tal-Pulizija qed iżomm lura milli jieħu azzjoni fuq dawn il-fatti. Diversi sorsi fid-depo jgħidu li Angelo Gafa qed jirreżisti milli jmexxi kontra nies bħal Joseph Muscat u Konrad Mizzi illi jagħmel id-deal mal-Vitals. Dan għaliex il-Kummissarju qed jistenna li tintemm l-inkjesta maġisterjali li hemm pendenti. Jidher li anke Robert Tabela jinsab imbeżza dwar l-eżitu li jistgħu jkollhom fuqu l-arresti ta' personaġġi prominenti bħal Konrad Mizzi, Keith Schembri u Joseph Muscat. Intant, din l-investigazzjoni konġunta bejn il-ġurnalisti Maltin u dawk internazzjonali żvelat kif in-nies tal-Vitals kienu qed jgħixu ħajja tal-lussu f'pajjiżna, partikolarment Ram Tumuluri. Il-ġurnalisti nnotaw flejes kbar li nġibdu mill-ATMs lokali f'temp ta' sentejn ammonti li jaqbżu l-€50,000 dan apparti abbonamenti ma' Netflix, kirjiet ta' karozzi u ħlasijiet f'salons ta' sbuħija. Dawn l-eluf ittajru b'dan il-mod mill-persuni li kienu jmexxu Vitals fl-istess waqt li l-isptarijiet tagħna tħallew f'telqa totali u ma sar ebda investiment. Tant il-deal ġie ddikjarat null mill-qorti wara l-kawża li fetaħ id-deputat Adrian Delija.